xogħol huwa self-employed minibus driver. Il-ġurnata tipika tiegħi hija li nagħti servizz lill-klijenti tiegħi billi nwassalhom minn vjaġġ għal ieħor, nwassal kemm tfal tal-iskola, kemm klijenti jdu jmorru għall-fabbrika u persuni b'diżabilità imorru fiċ-ċentru tagħhom. Mbagħad bejn id-disa u nofsinhar kelli break ta' tliet sigħat li fija nara l-maintenance li għandu bżonn il-minibus, tindif minn barra u minn ġewwa sanitizing. Fis-sajf ukoll ikolli t-turisti li dejjem naħduhom f'postijiet żbieħ Maltin bħal Valletta, Żurrieq u ħdejn postijiet fejn il-baħar ma jonqos ukoll. Iċ-challenges tax-xogħol tiegħi jinkludu l-maintenance tal-minibus, it-tindif, refueling tal-minibus, it-traffic ovvjament titqgħod dejjem attent f'kull vjaġġ li tagħmel, f'kull triq li tgħaddi minħabba manuvri ta' xufier oħrajn, il-ħin li inti tagħmel kollox bil-qies u fil-ħin, ma ssuqx ħafna imma s-suq bil-qalbu u li dejjem iżżomm il-klijenti kuntenti u li tittawassalhom il-vjaġġ b'mod tajjeb. Is-sodisfazzjon tax-xogħol tiegħi huwa li nara l-klijenti kuntenti bil-servizz tiegħi, li nara t-tfal ferħana fil-minibus, li nara nies li jieħdu gost jisimgħu il-mużika fil-minibus u jitkellmu, u l-iktar importanti li l-klijent ikun moqdi tajjeb, is-servizz ikun ingħata tajjeb. Il-parir li nixtieq nagħti lill-nies studenti li jixtiequ jagħmlu dan ix-xogħol huwa li ma jaqtawx qalbhom minn dan ix-xogħol jilik jgħidi ħafna flus investiment f'minibus ġdid, eżempju, accounts u maintenance tal-minibus li huma frekwenti. Li finalment peress li inti tkun tista' tagħti servizz lil ħadd ieħor u tara l-klijenti kuntenti jituk soddisfazzjon kbir f'kull ġurnata li taħdem f'dan ix-xogħol.